265 kors part-time. Għal darb'oħra l-Istitut tal-Arti, Xjenza u Teknologija l-MCAST qed joffri diversi korsijiet għal dawk li jixtiequ jistudjaw fuq bażi part-time. Ħafna minnhom huma adulti li jridu jtejbu il-ħiliet tagħhom. Din il-ħarġa ta' korsijiet li għandna din id-darba huma mmirati għal adulti li huma 16 plus ngħidulhom aħna. Ta' min jgħid li l-iktar li għandna fokas bħalissa hija għal nies li qegħdin jaħdmu u jixtiequ jtejbu l-karriera tagħhom. Jiġifieri jekk xi ħadd irid jimpruvi l-karriera tiegħu u jitla tarġa, these are the courses to follow. L-istudenti għandhom firxa wiesa ta' korsijiet minn fejn jażlu. Dawn ivarjaw minn korsijiet ta' żbuħija, xjenza, arti, teknologija, saħħa u kummerċ. Is-sejħa tal-applikazzjonijiet għal korsijiet part-time toħroġ darbtejn f'sena. L-ewwel sejħa tkopri l-perjodu minn Ottubru sa Frar u t-tieni sejħa tkopri minn Frar sa Ġunju. Is-sena li għaddiet attendew mal-4,000 persuna għal korsijiet part-time. Jidher li anki din is-sena il-konkurrenza għal korsijiet se tkun waħda tajba hekk kif mit-tnejn filgħodu diversi studenti bdew japplikaw. Biex nkompli nkabbar knowledge tiegħi fuq il-settur li nħobb ħafna ġifieri u għax hawnhekk naħseb tajbu. X'kors għażilt? Fuq maritime. Preżenti għat-tnedija tal-prospektus għal korsijiet part-time kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo. Il-Ministru għall-Edukazzjoni tkellem dwar kif l-MCAST jindirizza b'mod tajjeb ħafna lil dawk li forsi għandhom nuqqas ta' ħiliet jew iridu jsaħħuhom biex ikunu kompetittivi fid-dinja tax-xogħol. Tkellem ukoll dwar kif il-korsijiet li joffri dan l-istitut jirrispondu l-bżonnijiet li għandna fis-soċjetà tagħna.